Wara li għaddew 4 ġimgħat minn mindu faqqa l-ewwel każ ta' coronavirus f'pajjiżna, in-numru ta' persuni li ttestjaw pożittiv issa tela għal 213. Dan hekk kif fl-aħħar 24 siegħa 11-il persuna ttestjaw pożittiv għal COVID-19. Fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni straordinarja li qed ngħixu fiha, Malta ddikjarat stat ta' emerġenza medika. Din id-dikjarazzjoni saret permezz ta' avviż legali maħruġ f'nofs din il-ġimgħa. Dan l-avviż legali jiddikjara public health emergency biex fil-pożizzjoni ta' superintendent tas-saħħa pubblika ikun hemm iktar strumenti li tista' tuża inti ta' saħħa pubblika u tajjeb infakru wkoll li din ġiet dikjarata peress li issa aħna għandna trasmissjoni lokali minn persuna għall-oħra. L-emerġenza medika tagħti poteri lis supretendent tas-saħħa Charmaine Gawci biex tieħu l-miżuri kollha meqjusa neċessarji f'dan il-mument ta' kriżi. B'dan l-avviż legali, is-supretendent għas-saħħa pubblika tiddikjara li Malta bħal bqija tad-dinja tinsab affettwata mill-pandemija tal-COVID-19. L-emerġenza s-saħħa pubblika tkopri perjodu li jibda mid-data tas-7 ta' Marzu, il-jum li fih feċ l-ewwel każ. Is-supretendent tas-saħħa pubblika qalet li l-pazjenti fit-taqsima tal-kura intensiva issa żdiedu għal 3. Dan filwaqt li qed jinżammu 10 pazjenti fl-IDU. 4 fl-isptar Buffa, 2 fis-psychiatric unit u 16 persuna fis-sptar privat. Fost 11 każ ittestjaw fil-pożittiv hemm tifla ta' sentejn li s'issa hija l-iżgħar persuna li għandha dan il-virus. Żewġ każijiet oħra huma ta' raġel ta' 31 sena li jaħdem fil-kura tas-saħħa, kif ukoll barrani ta' 26 sena residenti fiċ-ċentru miftuħ ta' l-aħħar. Każijiet oħra huma ta' żewġ persuni li ddaħlu l-isptar b'kundizzjoni mhux relatata mal-COVID-19. Dawn huma mara Maltija ta' 47 sena u raġel ta' 66 sena. Każijiet oħra huma ta' 3 persuni Maltin, żewġ irġiel ta' 50 sena u 46 sena u mara ta' 40 sena. Fost dawn 11 każ kien hemm ukoll 3 persuni ta' nazzjonalità barranija, mara ta' 28 sena u żewġ irġiel ta' 24 sena u 35 sena. Dawn kollha jinsabu fi stat ta' saħħa tajba. Il-professur Gawci reġgħet tenniet l-appell tagħha sabiex in-nies jibqgħu ġewwa u joħorġu biss għal bżonn. Ejja noqogħdu ġewwa, ngawdu lill-familja, naraw x'nistgħu nagħmlu ġewwa, noqogħdu attenti li ma noħorġux kemm nista' jkun, noħorġu biss għal dak li hemm bżonn u dejjem niklu healthy, nagħmlu attività fiżika d-dar weħidna tajjeb flimkien man-nies li qegħdin fil-household tagħna ħalli nżommu ruħna b'saħħitna kemm nistgħu ħalli hekk nevitaw dan il-virus. Intant jidher li diversi pulizija qed jikkontrollaw il-kjuwiet ta' nies qed jinġabru sabiex jinqdew minn diversi banek. Matul il-ġurnati tas-Sibt il-pulizija poġġew barikati quddiem il-ferra ta' bank fl-aħħar ġdid. Dan sabiex ikun jistgħu jiggwidaw l-ammont ta' persuni li kienu qed jinġemgħu quddiem il-ferra biex jinqdew mis-servizzi illi joffri.